Daqskemm naħdmu niddeċidu b'moħħna, irridu nħallu li l-qalbna tkun il-gwida politika tagħna. Dan kien is-sentiment tal-Prim Ministru Robert Abela waqt laqgħa tal-Kabinett ġewwa l-binja tal-Fondazzjoni Inspire u li ffukat fuq il-qasam soċjali ta' pajjiżna fosthom is-solidarjetà soċjali, l-anzjanità attiva u l-inklużjoni. Dr. Abela sostna li l-isfidi tal-aħħar 15-il xahar bl-ebda mod ma xejnu l-valuri tal-ġustizzja soċjali ta' dan il-Gvern. Hawnhekk fost affarijiet oħra l-Prim Ministru elenka l-aħħar statistika fejn fiha ntwera li fl-aħħar sena naqsu belf dawk il-persuni severament imċaħda materjalment. Il-mira għaż-żmien li ġej trid tkun li nkomplu naqsu. Innaqsu dan il-faqar billi l-ewwel qed nirrikonoxxu li jeżisti u ma ngħidux li huwa perċezzjoni, iżda wkoll billi nkabru l-ekonomija biex imbagħad bħala pajjiż nibqgħu ninvestu. Il-Prim Ministru aċċenna għal din il-ħidma kontinwa tal-Gvern sabiex jeradika l-faqar billi l-ewwel nett jirrikonoxxi li jeżisti, dam differenza l-Amministrazzjoni Nazzjonalista li kienet tgħid kif il-faqar huwa perċezzjoni. Dwar il-qasam ta' persuni b'diżabilità, il-Prim Ministru Robert Abela spjega kif Gvern Laburista kiseb ħafna tul l-aħħar snin fosthom biż-żieda ta' aktar persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol. Madankollu sostna li issa taħares il-qudiem għad-diskussjoni fuq l-Istrateġija Nazzjonali fuq id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità. Issa rridu nħarsu lejn l-10 snin li ġejjin. Għalhekk inħares il-qudiem għal diskussjoni akbar dwar l-Istrateġija Nazzjonali fuq id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità. Din l-istrateġija hija s-sisien li bihom Malta se tkun qed tiġi konformi mal-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda dwar id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità li pajjiżna hu diġà firmatarju tagħha. Waqt id-diskors tiegħu il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-anzjani, tenna kif dan il-Gvern investa kemm felaħ fil-pensjonanti fosthom biż-żieda fil-pensjonijiet u l-assigurazzjoni ta' mediċini disponibbli. Fil-fatt fakkar ukoll kif fl-aħħar jiem tħabbar roħs fi 42 mediċina oħra. Dr. Abela tenna wkoll li permezz ta' skemi u inċentivi aktar anzjani qed jgħixu fil-komunitajiet tagħhom biex bekk tibqa' tiġi assigurata kwalità ta' ħajja tajba. Il-Prim Ministru nota wkoll b'dispjaċir il-klim tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech dwar l-anzjani. Ixxokkjajt ruħi meta smajt lill-kap tal-Oppożizzjoni jgħid fid-dibattitu dwar ir-riforma li nidejna fil-liġi tal-kera li s-soluzzjoni għalih kienet dik li naraw kif nagħmlu biex l-anzjani nibatuhom jgħixu f'residenzi tal-anzjani. Dik għalih is-soluzzjoni għall-kirjiet. Aħna rridu li l-anzjani igawdu minn servizzi fil-kumdita ta' darhom. Fuq ir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-binjiet il-ġodda f'San Vinċenz de Paul, il-Prim Ministru spjega li jinsab informat li s-servizz moti fl-Isptar San Vinċenz huwa uniku u ma jistax jitqabbel ma' servizzi ta' djar tal-anzjani oħrajn. Dr. Abela spjega wkoll li 504 sodot ġodda kienu importanti ħafna biex tonqos il-lista ta' stennija u l-anzjani f'Mater Dei, filwaqt li fl-istess ħin iservu ta' alternattiva waqt il-pandemija. Madankollu Dr. Abela tenna li r-rapport tal-Awditur Ġenerali għandu jiġi analizzat b'reqqa u jittieħdu tal-limit minnu. Sostna imma li l-benefiċċji ta' dan il-proġett tal-anzjani mhumiex ftit u rridu nassiguraw li noħduhom kollha. Intant il-Prim Ministru spjega li r-rata ta' vaċċinazzjoni b'saħħitha kienet ta' ġid kbira għall-anzjani. Llum għandna ħafna anzjani li għax imlaqma qed imorru lura n-normalità. U li fl-aħħar jiem tkellmu miegħi dwar kif anke meta ftaħna l-ħwienet ħassewhom iktar konfidenti li joħorġu jagħmlu l-qadja tagħhom biex jixtru jew għaliex le biex jieħdu ħsieb tagħhom infushom. Il-Prim Ministru temm jgħid li l-mira ta' dan il-Gvern għaż-żmien li ġej tibqa' li ħadd ma jaqa' lura. Dik il-mira għaż-żmien li ġej. Fejn fil-waqt li naqbdu ir-ritmu u nkomplu mexjin b'saħħitna l qudiem naraw li ma triq ħadd ma jaqa' lura. U min ikun se jaqa' lura irid ikollna sistema li toħroġlu idea u tiġbdu l qudiem. Għax dan pajjiż li fih kulħadd irid ikollu livell ta' għajxin diċenti u li fih kulħadd għandu jaspira li jilħaq aktar u jwettaq iżjed.